Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawka l-podcast tal-lum il-biskuttin miegħu ma' George. Hello. Naturalment aħna id-domandi nippreparawhom differenti. Ġifieri dak u jien. Allura Dak l-argument li konna qabel kull programm. Le, ma ġifieri jiena nistaqsi li nħoss u inti Mhux hekk. tistaqsi li tħoss dan huwa suċċess tal-biskuttin pratikament. Illi xandar naturalment fuq social media kollu għaddej kif jaraw wiċċek, jaraw ħana u xet jgħidu daw. Tajjeb. U pero fuq l-ismex television jixxandar il-ġimma fid-9:30. U jiena ħafna jgħiduli li l-podcast jarawh il-ġimma fuq il-television. Minn kelli aħna naħsbu li social media hija il-qofol ta' kollox u forsi hija il-qofol ta' kollox bħalissa. Però għandek nukleju ta' nies illi preferu jaraw il-television. Wieħed minnhom pereżempju, qabel noqgħod mingħajr ma niftaħ il-mobile u ma noqgħodx mingħajr ma niftaħ it-television. Le, onestament, le mhux Le, qed dik nikdeb. veru, mbagħad iħallih il kollu jagħti. Le mhux qed nikdeb naraħ. Għax jorqod. Imma nippreferi jiena rrid nixar it-television biex norqod, ħa ngħidilkom hekk. Sewwa mela. Veru. Ekku. Mbagħad torqod u tħallih U jisħaq. ġiri jibqa' dej, Il-lejl kollu. Imma t-television naħsebu bħali huma ħafna jiena illi għadhom jemmnu fit-televiżjoni. U fil-fatt il-mistieden li għandna għallum apparti kollox huwa personalità tat-televiżjoni. Mhux veru. Ija, mela. Għax għamel snin twal jagħtina wieħed mill-aktar programmi popolari f'pajjiżna. Nirreferu għal Peppi Azzopardi. Xi ħaġa illi ta' minni kontent fost il-ħafna li għamlu l-kontent li jienu Peppi dejjem kellna relazzjoni tajba. Ekku. Anka meta ma Meta ma qbilniex qbilniex. u meta ġilidna fuq l-argument, Eżatt. jien nemmen ħafna u dal-pajjiż għandu bżonn jifhimha din. Illi inti tiġġieled l-argument mhux il-persuna. Ekku. Meta nibdew niġġieldu l-persuna hemmhekk nagħmlu straġi. L-argument tista' tiġi u għandek tiġġieled anzi u għandek għax imbagħad hekk inkunu pajjiż kulħadd jaqbel dak insiru ċimiterju. Ekku. U naħseb dal-pajis għandu bżonn li jiddiskuti iktar. Mela. Għaw min jibża jiddiskuti. Ekku. Għaw min jibża jiddiskuti anki il-ġewwa tiegħu. Jiġifieri jekk jien nagħmel parti mill-Knisja. Jien naf jiena qassis pereżempju, saċerdot. Nibża nitkellem għax l-Arċisqof jaqbes fuqi. Jekk jien fil-Partit Laburista, nibża nitkellem għax jaqbes il-Partit fuqi, pereżempju. Ħafna darba ma Jekk jiena tkunx- fil-Partit Nazzjonalista, nibża nitkellem għax jaqbes il-Partit. Għandu jkun hekk. Le, m'għandux ikun hekk, inkella kulħadd jaħseb l-istess, hemm ħafna minnhom. Jekk aħna tlieta naqblu, aw tnejn minna żejda, mhux hekk, ġifieri, m'għandux ikun hekk. Però jien naħseb li diġejja mill-edukazzjoni. Għaliex aħna għandna sistema edukattiva kif talmek tobdi u tal-aħħal hekk. M'għandniex sistema, ma mmorrux l-iskola aħna niċċellinġjaw, pereżempju, l-argument li tġib it-teacher,
l-argument li hemm fi ktieb jew fuq l-internet. Dak huwa Vangelo. Ma nitalmux kif niċċellinġaw, kif nagħmlu dak li jgħidulu critical thinking. Kif qed issemmi l-iskola smajtek tajt il-lezzjoni għandhom ikunu kollha bl-Ingliż. X'rid tajt biha eżatt? U bħassoltu mhux kulħadd qabel miegħek. Naturalment. Hekk għandu jkun. Hekk għandu jkun. Lejjina dina nagħmilha għaliex nemmen ħafna li għandna niddefendu l-klassi tal-ħaddiema. Issa min joqgħod jgħid u l-klassi tal-ħaddiema m'għadix teżisti, dil-kelma issa mhux vera xejn, il-klassi tal-ħaddiema teżisti u l-ħaddiema huma l-ħaddiema pereżempju li jmorru fil-fabbrika li m'għandhomx l-istess xogħol tagħna u rridu nammettuha di. Aħna ħaddiema wkoll imma differenti. Jien impjegat imma differenti x-xogħol tiegħi minn xi ħadd li jagħmel 12 sija sejjerek. Aħna ġejna moħluqa biex noqogħdu sejrinek 12 sija. Għalija dawk il-ħaddiema għandna nagħtu kasom iktar u għandna nitkellmu fisimhom. Issa għalfejn bl-Ingliż. Għaliex hemm diskriminazzjoni bejn dawk li għandhom il-ġenituri tagħhom jafu jitkellmu bl-Ingliż u jkellmuhom bl-Ingliż. U dawk ħafna drabi hum ġejjin mill-klassi tal-ħaddiema li ma jafux jitkellmu bl-Ingliż u jkellmuhom bil-Malti. U bagħad imorru l-iskola. U dawk li talmu jitkellmu bl-Ingliż minn il-ġenituri jitalmu l-Malti l-iskola u dak li jitalmu l-Malti jitalmu l-Malti u l-Ingliż. Fil-verità aħna bżonn iktar li nkunu nafu Ingliż milli Malti at the end of the day għaliex. L-interviews illum, ma nafx tafux, saru kollha bl-Ingliż. L-interviews għal-ġob. Issa ma tkunx taf Ingliż. X'tagħmel? Kif se titkellem? Probabli tkun l-aħjar wieħed jew waħda, imma ma jażluk. Biex tivvjaġġa kollhom biex tivvjaġġa, biex tmur taħdem barra. Anka l-ittri li nirċievu. Biex tmur taħdem barra minn Malta. Mhux ovvja li tkollok l-Ingliż, allura sewwa. Il-klassi tal-ħaddiema ħansejjelha hekk tajjeb bit-patriotizmu ġifieri. Daw li jafu l-Ingliż u hekk jimirħu u jilħqu u jmorru barra minn hekk nieħdu pjaċir. U l-klassi tal-ħaddiema bil-bandiera ta' Malta f'idejha hekk ixxejjer u ddoq l-innu Malti, sorry ta' biex iżomm minna l-Malti. Mhux sewwa. Dawk għandu jkollhom opportunità daqs l-oħrajn. Ġifieri intrajt li l-Malti jinqata' kompletament. Le, mhux jinqata' ma tarax. Le, mhux jinqata'. Il-lezzjonijiet isiru bl-Ingliż. U nitkellmu bl-Ingliż l-iskola barra l-Malti naturalment u forsi l-istudju soċjali. Tfal minn metu mażar. Mela, minn metu mażar, dik il-punt. Xi ħaġa tajba, ġenituri li huma influenti fl-Ingliż. Lilu liedhom ħajtellhom jitkellmu bl-Ingliż. Ħafna drabi ngħidulhom għax tal-PP. Fil-fatt ma tal-PP xejn. Jiena pereżempju l-mara Ingliża. Illum l-Ingliż bżonnu b'mod internazzjonali. Jien inti kellimtu bil-Malti u l-mara kellimtu bl-Ingliż. Mela dak kellu l-opportunità imma ħafna għas jafu Ingliż. U laqas mhux sewwa dawk huma fi żvantaġġ u fi żvantaġġ enormi. U jħassa tajb li ngħidu li t-tfal bejn sena u 5 snin dik hija l-iktar jistgħu jitgħallmu 3 lingwi differenti. Ekku, m'hemmx dubju. U anke l-Malti, għax inti sejtni għandek raġun. Allura l-Malti, anke l-Malti kif nagħllmu l-Malti. Pereżempju jiena naħseb l-iskola illum ta' mhux meta kont jien biss, tgħallmek kif tobgħod il-poeżija. Il-poeżija sabiħa tant. Il-poeżija tifhimha kif trid int, mhux kif jgħidlek it-teacher. Il-awtur kiteb dik il-poeżija u l-poeżija saret tiegħi, mhux tat-teacher. U jqgħod jgħidli għax hawnhekk waqqaf sillaba. U hemmhekk għamel bitlieta u berba. Il-poeżija. Jiena sirt vegetarian ħabba poeżija li laki li jiena ma konniex studajni għall-iskola. Għax tal-iskola. Meta tgħid vegetarian x'tip, pereżempju. Le, ma nikolx laħam uħud ġifieri. Imma laħam ma tuħux. Laħamut li ma nħuġ, ili il-fuq minn 40 sena. Rajt il-poezija Il-Barri ta' George Pisani, da jiddeskrivi il-Barri. Diħel għal-qatla. Xieħoss, u kif rajt dik il-poezija influenzatni għat jena għedni koll il-laħam. U ma tiktar. Fuq hekk ġifieri. Ija, fuq hekk l-annimali huma l-ħbib tiegħi. U x'tagħmel biex jiena ma nikolx għax il-laħam huwa importanti wkoll. Jiena l-annimali huma l-ħbib tiegħi u ma nikolx il-ħbib. X'nagħmel? Daqs kemm. Imma mhux se tikol il-kelb ovvja. Le. Ġifieri fejnek qatt ma ħadd int. Meta kont żgħir u ngħidlek il-verità rajthom anke joqtluh u jiena nara daqsxejn stramba kif jekk ikun hemm kelb maħqur nagħmlu storja u weħel il-ħabs, għamilna protesti anke monument għamilna ta' kelb ta' star u hekk. Xi weġġa u għada kollu għandu jkun. U allura fenek le. Fnik aħna għall-istatistika noqtlu
Emmi tiġi l-kelma noqtlu. Noqtlu, mela. F'nik, aħna l-Maltin niklu xi 3 miljoni fis-sena. Issa daw, ħafna minnhom ituhom fil-kots tonhom jibdew dak mod kif toqtolhom ejja ngħidu li għandek ċaġa tradizzjonali, tajba. Tagħna l-Maltin. Iva, ejja ngħidu li għandek tikolhom, imma l-mod kif toqtolhom mhuwiex krudili, m'għandux ikun. Allura fenek ma jħoss, fenek m'għandux familja. Issa sewa qed tajta inti, imma hawn min jgħidlek bid-daqqa li ttieħ ma tkun jaf li miet. Imma jdumu jtuħ, ġifieri rajt jiena tkun. Nistaq nibqgħu fuq l-iskola li sinti ftit tal-żmien ilu qatt ukoll jellek ma kontx tindirizza studenti li l-istudenti għandhom jitkellmu anka l-politika ġol iskejl u jekk waqfuhom ma jobdux. Ma jobdux. Għaliex di oħra ġifieri, mela isma' di, mela se nagħmlu sindki ta' 16 sena u jien naqbel. Però da Ma temmel xaħat ta' 16 kapaċi jmexxi. Iva, jekk tinbidel is-sistema edukattiva u dak it-tifel u dik it-tifla jkunu murawma wkoll fil-politika. Mhux hemm regola li fuq il-politika ma tistax titkellem l-iskola għaliex. Din mentalità, meta titkellem fuq il-politika ma jfissirx li tiġġieled. Anzi, ġieli titħol tal-grocer u jkollok avviż. Eżatt, imma titkellimx fuq politika f'dal-grocer, pereżempju. U nsaqsi domanda aktar importanti. X'hemm li mhux politiku? Di oħra. Anka l-prezzijiet li qed tixxi minn il-grocer huma politiċi. Mhux hekk. Hemm deċiżjoni politika għalfejn dawk huma għoljin jorħas. Anka fuq l-oġġetti. Dejjem politika tidħol ikoll. L-iskola, allura għandna sindku li jekk jilħaq ta' 16 sena, ikun għadu ħireġ l-iskola qed jikkandida ruħu, eċċetera, ma jistax jitkellem fuq il-politika, u mbagħad huwa sindku, għajmin kontradizzjoni, u jiena naħseb li l-tfal għandna nagħlmuhom ma nobdux. Aħna nobdu. Aħna nitalmu, pereżempju jiena naf per-eżempju, ċertu, antik eżempju, per-eżempju, daħal il-teacher u sab il-kelma ħażina fuq il-kitbuha fuq il-dana, l-electric board, jew kitbuha għal-ħajt. U jgħidilhom min għamilha. Ġejjin nikxef ixħadin, naf li għamilta inti fred, ma jien għandi nikxfek. Ktibx kelma ħażina fuq il-board, per-eżempju. Imbagħad jgħidilna Min għamilha, għajdu li min għamilha. Jekk sa sal-lejla ma tgħidulix min għamilha, teħer il-klassi kollha. Ġifieri jekk ma tiġġagbinawx, intikom kastik. U anke interessanti li l-kastik x'inhu li noqogħdu after school. Darba t-tifel tiegħi qalli kien għadu żgħir kellu xi sebi. Qalli jekk inti għax inkun ngħidlu school is fun u hekk mhux vera ta' ġifieri, it's not fun at all. Imma kien nipprova ngħidlu, kien qalli jekk hija fun l-iskola. Għalfej meta nagħmlu xi ħaġa ħażina jżommuna hemmhekk. Bħala kastik. Iżommuna bħala kastik, għax l-iskola hija kastik, għandu raġunu. Inkunu l-Euro Disney. U li t-tifel ngħidlu hekk terġa' tagħmel hekk. Nibqgħu l-Euro Disney. Aħjar jagħmilha mela. Imma għall-iskola ngħidu qed toqgħod hekk inżommok wara l-ħin. Għax hawn widwejja. U inti tkompli nżidlek id-dwejja. Eżatt, hekk inkunu qed ngħidu. U dak li saqsien it-tifel. Fek tidħol in fondo veru. Irridu nagħmlu rivoluzzjoni sħiħa l-iskoli. Peppi Azzoppardi, għaxina darba ma nafxet jiena, jew xi statement jew hekk, u kien hemm waqqa ħafna personali kontrija. U kont nitkellem ma' ħabib tiegħi għatlu sek tweġġa. Għalli mela kemm għandu jweġġa Peppi kulħadd jajru u jaqlalu. Inti tweġġa meta jaqla meta tweġġa int. Tilaba tar-ruħek li ma tweġġax jew kun hemm momenti li tweġġa. Ngħid il-verità. Ovvja li nweġġa, u speċjalment meta isemmu l-familja, pereżempju, jgħidu dak irid l-immigranti għax il-mara tiegħu tħobb is-suwed u jrid iserraħ. U saħansitra kien hemm ritratt ta' Mendi ma' 4 suwed arwinin, ovvjament manipulati, u Mendi arwina wkoll, u qiegħda magħhom, fimt? Niweġġax nibda ngħid min jaf Mendi taf kif xi tħoss. Jiena kont nsemmilek din għaliex naħseb l-iktar darba li intaqlajt kritika fejn jidħlu l-emigranti u naħseb fuq dak kollu li għad. Meta inti għad lil-Maltin. Nġibuhom id-dar. Nġibuhom id-dar nadottaw. Mela ħana għamil iż-żewġ affarijiet. Mela l-ewwel saqsejtni fuq di. Ġifieri inweġġa kien qed nikdeb fretek ngħidlek. Però xi sentejn ilu kont qed nisma'
TED Talk ta' waħda insomma li għaddiet minn situazzjoni fejn kienet tiġi majra ħafna eċetera. U jiena din influenzatni. U minn dakinhar jien il-daw jikbu daw l-affarijiet sirt nikdbilhom. Nistidinhom biex niltaqgħu. Issa. Tamila? Namila. Ħafna minnhom ma jaċċett. Fa dawk li nċi jaċċettaw immorru jew nieklu, spiċċajt minnhom jiġu d-dar, spiċċajt minnhom imur id-dar tagħhom. Spiċċajna ħabib, ma m'għandniex. Di vera. Xorta għadna ma naqblux. Le, di vera. Għax għaddejt minna jiena. Imma meta tintaqa' mal-bniedem. Hemm min li kritikani sar ħabib tiegħi ħafna fil-fatt. Ekku. U għandu jkun naħseb. Għandu jkun. Allora nintaqa' magħhom ġifieri din insolvija b'dan. Ma sekonda, inti ma tuħux għalik, jekk jien naf jiena, pereżempju bħala sindku tal-belt. Mhux se nħu għalija jekk xi ħadd jikkritika l-politika tiegħi jew d-deċiżjonijiet li ħadna. Mhux hekk. Imma meta jsemmilhom miżgur ħanħu għalija. Mhux għalhekk eżatt, mhux għalhekk dik il-punt kollu, imma titrabbi oxra. Issa għad-domanda tiegħek fuq l-immigranti. Mela, jien mhux biss qatt biex nagħmlu. Inti għamilta? Jien għamilta. Darba minnhom żammejt persuna maħruba minn pajjiż għal iktar minn sena id-dar tagħna. Imma mhux għalhekk u darba oħra semmejt 6 għal ċertu jiem għax kienu se jkeċċuhom fid-dlam. Ġifieri għamilta mela ma bdejx. Imma mhux dik biss. Issa għandna jiena flimkien mal-uffiċċju tal-immigranti tal-Knisja għamilna dan il-proġett. Issa sissa huwa pilot project. Fejn nies japplikaw biex iżommu immigranti magħhom fid-dar għall-ewwel 6 xhur. Naturalment di volontarja. Minn hemm tibda jekk tkun trid. U ngħidilkom li l-problema li għandna hija li għandna wisq iridu jagħmluha. Jerġa'. Ma titwemmilx immekki. Hemm wisq nies u ma nistax għax dan mhux taqbad tgħidu inti mur hemmhekk. Le mhux hekk. Dawk hemm social worker. Tara fejn sejjer. Jiċċekkjaw id-dar, jiċċekkjaw. Pereżempju, ħanamel domanda lilek, George, flok lil Peppi. Ġifieri, jekk ikun hawn il-tema tal-gwerra, pereżempju, għaddejja l-gwerra Palestina-Iżrael, pereżempju, hemm tfal spiċċaw bla ġenituri. Ekku. Ġifieri jekk hawn xi familja jkollha trabbi xi tifel Palestinjan, pereżempju, jew Iżraelit. Mela. Jew Ukren. Mela. Jew Russu, ma nafx. Mort għand familja żewġ anzjani it-tnejn mill-Ukrajina. Kisrulhom ħarqulhom id-dar. Dan qed jgħix dan anzi taħ parti tal-kappellan, terġa' l-kappellan għamilha di. U tiġi dil-mara, għaxi ma nafx ovvjament bl-Ukrajn u ma nafux bl-Ingliż. U tiġi dil-mara u tagħmel it-translation. U daw jienu jidru vera ħbieb u hekk jiżomm it-tfal, għaw jżommu l-atfal u jmorru l-festi fl-imkien u hekk. Fl-aħħar skoprejt li din it-mara hija Russa. Jiġifieri da għandek familja Ukrajana u familja Russa qed jgħinu l-xulxin jinħabbu mhux sabiħ ħanajdek ħafna drabi n-nies ma jridux il-gwerra. Jiġifieri meta taħseb li r-Russi kollha jobodu lill-Ukrajni? Mhux ovvja li le. Mhux il-każ ta' nispera li jobodu l-Ukrajni kollha jobodu lill-Russi. Assolutament. Il-gwerra jobodu d-deċiżjonijiet li jieħdu l-mexxejja. U jiena ngħid anke pereżempju jekk taħseb fuq il-gwerra li għaddejja bħalissa f'Gaza. U hawnhekk ngħid il-Gvern Malti, Prim Ministru u anke Borġ, ħadu pożizzjoni mill-ewwel mhux issa, mill-ewwel u ħadu pożizzjoni għalmenu f'ismi żgur. Meta qalu le, Hamas huma terroristi, jiena naħbel li huma terroristi. Però issa tkunx terrorista inti ukoll għax il-gvern mhux il-poplu, il-gvern Iżraeljan, bli għamel terrorista wkoll. Jiena ma naqbilx. Patta. Jiena ma taqbilx ma' Mezzola li marret iżżur. Mela, Mezzola fl-ewwel diskorsi tagħha meta marret iżżur, le ma naqbilx, assolutament. Imbagħad biex nkunfermaha bdiet titkellem ukoll fuq x'qed jgħaddu minnhom b'mod anke aħraġ Però li kont tmur. Le ma kontx. Jekk immur kont imur fi żewġ postijiet. Ġifieri, jekk immur. Jew kellha ma mmurx u nitkellem fuq. Ħanajda, jien għalija min jgħid il-Ħamas għandhom bżonn tax tiġġustifikhom, hemmhekk għalija jiżbalja. Għaliex jiġifieri, mela jien għandi xi ngħid miegħek.
Umur noqtol l-unbelievable. Gwerra li ila d-dejja. Iwa, ila d 75 sena. Imma, allura, immur noqtol li, le. Mandek toqtol il-ħat, anyway, biex tpattija, ma ektar u ektar mandek toqtol. Daw il-ħamas marru ġo parti ta' zaza li kienet Too much, too much. Kont fiċin, Jiena kont fil-gwerra. Kont fiċin. Sanajda fil-gwerra. Ġviri jiena kont fil-gwerra li għaddiet, mux di. U kont emmek u rajt in-nies diru. Kont qed nintervista tnejn ħarqu b-sniper. Nintervista l-wieħed, spiċċajt mortant li ħlu da miet. Qudiemi, mela, qudiemi. Rajt tfal, ma rridx inkompli. Il-ġurnalist ma kienx f'dak każ. Min? Kont bħala ġurnalist. Kont bħala ġurnalist. Le, miet. Għax kienu maħruqin, sniper niżel qabel, kienu fl-isptar. Kont l-isptar, nintervistom f'dej xurxin, għandi fil-fat, rejna l-filmat. Pazjenti kienu. Pazjenti, eżat. Tal-gwerra, pazjenti tal-gwerra. Il-gwerra ġib iktar mibeda, eccetera. Tal-biza, kif il-bnidem jista' jasal fekk. Kont intervistajt mara, per eżempju, di waraja kellan 4 palestinjana. Kellan 4 bir-tratt tat-tifel, kienu għand kellu xar 24 sena, u numru. U eża, zejta, da kienu għart li dak għattif esploda li l-nifsu dak il-numru ta' kem qatel. Imma għali ta' proud, għed tiftaħar ġiviri. U jena, konti xokjat, ovvjament. Għalt li minuta. U maġġabit li l-loħda t-tifel bis-sniper, ġoġo. Diħla minnaw, ħirġa minnaw bid-dem. Li t-tifla taħħa ġiviri. Imma jiena ma nġustifika xorta. Ġiviri da' issa, mela qatlu l-loħtu vera. Imma rajmu jgħatol l-nies hekk ikmur ġobba su jisplodija. Intervistajt il-ħu l-iktar għaw il-ħu l-ewwel mara li għamlet suicide. ċismu, il-ħu l-ewwel mara. Tafx kienet taħdem ma' Red Cross kienet. Stantrat nies itiru jisplodu. Li ma felħitx u ma rrid tisplodi lil anfisha. Imma xorta ħażin jekk nibdew naċċettaw u ngħidu għax għandhom raġun. Il-terrorizmu għatmu tajjeb. Imma mbagħad, sorry, imbagħad ħanajdlek tal-aħħar dibi, mbagħad mhux jiġi l-Iżrael u lil dar jaqtalhom id-dawl, jaqtalhom l-ilma, jaqtalhom il-fuel. Hemm babies bħalissa, qed nitkellmu ġifieri, li jridu jdaħluhom fl-inkubatur, imma ma jistgħux jixgħaluh. Daw se jmut. Mhux hekk biss jiena l-iktar li txokkjatni u terrorizzatni bis-serjetà. U għamilt lejl bis-serjetà naħilfilkom, ma nistax norqod. Tal-loppju iva. Illi spiċċa l-loppju. Mela l-istess. U qed joperawhom tifel immaġina, tifel żgħir tifla taqtala saqqajja. Għax intlaqtet mill-bombi mingħajr l-oppju. Timmaġina. Tal-biża dik tal-biża kien. Għala dak mhux terrorizmu. Ġvella ma stajniex nibgħatu naqa' l-oppju dak jiġi trasportat, pereżempju. Xi ħadd qal li jiġi trasportat imma ma kienx qed jasal fejn suppost jasal. U tinsiex imma Fred biex tagħti l-oppju trid id-dawl, trid l-elettriku. U l-elettriku mhux spiċċa. X'daqgħu id-dawl. Il-generator spiċċalhom il-fuel u m'għandhomx fuel. Hija situazzjoni tal-biża. Kif tara dan il-konflitt? Konflitt li ġej minn art imqazza biex tifhimni, l-art li mexa fuqha Sidna Ġesu Kristu. Pepe Azzopardi jemmen falla l-ewwel net? Mela, jien nemmen f'Ġesu Kristu. Di ta' Alla u mhux Alla ma tantx noqgħod nitħabat magħha għax inkun arroganti. Temmen li Ġesu ġi. Ija, ninkun arroganti jekk ngħid li jeżisti, u nkun arroganti jekk ngħid li ma jeżistix ukoll. Għax nilabat Alla jiena li nisprova ma nkunx. Però Ġesu Kristu jiena jinfluenzani kuljum ħafna. Ġesu Kristu li għax pereżempju semmejt li l-immigranti inti, hekk aħna nsara. M'għandniex choice, għax da mhux bufet u tażel, kanna nsara Kristu għal kont bilaċ u sqejtni. Kont bil-ġuħu tmajtni, kont barrani, kont tar barrani u l-qajtni. Ma għallomx, imma l-ewwel iċċekaw l-passaporta u l-ewwel għamlu batu lura kif qed jagħmel il-gvern sfortunatament, jibathom lura ma tarax. Hekk qed jiġri. Aħna ħallejna tifla ta' 4 snin tmut bilaġġ fiż-żona ta' salvataġġ Maltija. Skandlu ma tistax nemmen kif għamilna dil ħaġa. M'għandux ikun imma il-Gvern Malti. M'għandux raġun. Il-poplu Malti, le il-poplu Malti. Li huwa poplu li jgħix fi gżira. Inti taf li l-Islanders kollha jibżaw li jiġu maħkuma.
Jiġifieri kien naqbiża tittilhom in-nies illi ħajġu jaħkmuna dik qiegħda fl-Islanders kollha fid-dinja mhux aħna biss. Mhux aħna biss. Imma dik il-biża ġifieri, tgħidli ma tirriflettix li. Isma' ngħid. Però mbagħad minnaħa l-oħra kemm salva l-poplu Malti salvajna ħafna nies. Mhux hekk, le, Ġifieri xorta naqbel miegħek ta' qas waħda m'għandha tmut bil-għaġġ. U nibatuhom lura Libja fejn jiġu torturati, stuprati u maqtula. Nafx jien għax rajthom bajnejja. Meta wkoll kont fil-gwerra tal-Libja, nafx jagħmluhom lill-immigranti daw jismawhom ta' skjavi. Tibat mara tgħidilha biex iġġibilha l-ġobon u flok il-ġobon iġġibilha l-aġin tismota. Tismota, daw qed nibatuhom lura f'dal post fejn hemm anarkija, fejn hemm gwerra. Illegali, ġifieri. Qatlu żgur. Qed ngħidlek ħafna minnhom intervistajt waħda jiena 9 xhur jistuprawa kuljum. Kuljum. Illum għax kienet taħluha Malta, illum ners. Kienet frontliner fil-Covid. Però mhux ġustifikata fl-opinjoni tiegħek il-biża ta' poplu żgħir. Mela. Illi jiġi maħkum u li m'għandniex fejn poġġu. Anke li għandek nies jaħdmu bil-permess, jiġifieri Indjani, Pakistani, semmi inti. Għalhekk jien għalik konsert. Anke minn daw li huma qed iħallu l-ekonomija ta' Malta. Daw qed iħallu l-ekonomija ta' Malta b'saħħitha. Għax il-fatt li għandek barrani jaħdem bil-ktib ta' xogħol, mhux se jieħu pensjoni lura għadda. Ġifieri da qed iħalli bissaw, jiġifieri jiġi jaħdem, jixxi mis-supermarket, probabbli imur jaqta' xaru jekk ikollu, probabbli jixxi detergents biex jaħsel jikri l-appartamenti mingħand il-Maltin, le? Ġifieri daw li qed iħallulna l-flus u kollha iwerruna, aħseb wara dak li ġej li mhux se jħalli xejn tgħidli fejna l-istampa nisranija. Ekku, jiġifieri imma ngħidlek għax in-nies jitħaltu u jaħsbu li aħna għandna daw in-nies mhux Maltin, jien ma nsejħilhomx barranin, għax fil-kelma barranin hemm il-kelma barra. Ngħidilhom nies mhux Maltin. In-nies mhux Maltin mhumiex immigranti ta' in-nies mhux Maltin qed iġibhom il-gvern. Ġab il-fuq minn 100,000 ġifieri. Biex jgħinu l-ekonomija. Issa hemm argumenti kontra din l-ekonomija u kollax vera li kollok il-flus fil-but, però ħareġ serve aħna l-iktar poplu irrabjat fl-Ewropa. Ġifieri bil-flus. Dwar ximma. Irrabjat. Irrabjat in ġenerali. Anzi, ġili ħareġ serve għall-iktar ferħanin. Ukoll ħareġ serve kien ħareġ servej. Niftakar. Iva, li konna ferħanin. Jalla, jaġġa jkollna dak is-servej. Għandna servej ieħor li jgħid 70% tal-żazzaża jdu jitilqu u ma jerġgħux jiġu ġifieri jimigraw minn Malta għaliex għax ħajjew dal-ambjent ġifieri fim dan. Soffokanti. Xi ħadd qal nixtieq impinġi Malta. Imma ma jistax insib post mingħajr krejn. Ukoll. U inti kif tista' Jiena darba ħabib tiegħi spjega li Malta u bqajt ċessat. Għax aħna għandna ħafna tajjeb, come on. Għandna ħafna tajjeb. Il-fatt li aħna naslu malaj, per eżempju, dik hija vantaġġ kbira lina. Mhux illum, Wija. Mhux illum naslu malaj. Le, wija, traffiku hemm. Naslu malaj ġifieri jien naf jekk inti qiegħed fis-sodda. U inti ċempilt li Pep, tgħidli isma' jien qed nieħu kafe ta' Sliema, ġej saħdejja, ngħidlek isma' ħanħu xawer u niġi. Fejn tista' tagħmilha barra dik. Issa tasal kwarta tard u nofsija tard. Xorta niġi, u hija sija tard, xorta niġi, imma. Il-fatt ġifieri, il-fatt li aħna viċin. Però kien qal li da ġi Malta u għatlu what is your impression about Malta, first impression. Għalli għandek Londra fuq il-baħar. Ekspert ħieli. Dara Malta, Londra fuq il-baħar. Ġifieri minħabba ħafna karozzi illi għandna. Però ifimni mhux biex naqbes għal ħadd għax fi traffiku niddeq bħal kulħadd. Però mbagħad kulħadd irid il-karozza ta' 18-il sena, ġifieri il-problema mhux biex naqbes għall-gvern ta' far from it, jew għal min jħosseb it-traffiku, imma kulħadd irid il-karozza, fil-familja kemm għandna pereżempju. Naħseb ma nafx jekk għandek waħda. Waħda mendi, inti ma ssuqx. Le, nsuq, imma m'għandix karozza, m'għandix bżonna. Għax nirranġa. Imma dak Peppi. Jiġu għalija, le mhux għax Peppi, għax again. U tifel għandu waħda elektrik, għax nipprovaw innaqsu kemm jista' jkun
Anka l-emissjonijiet. Ma għatma miltek li dilettant tas-sewqa. Le, xej u Isma, ħankomplu fuq Ġieli soqt ġieli soqt kelli l-ġenza. Ma t-preferi. Le, l-lum, għasand il-karozza t-najdlek. Fimtek. Mela, Unuża tal-linja, u rritnajt tal-linja kultant hija ġudikata da xej ħażin. Għax l għarti taħel fit-traffiku vera. Pero xi kultant, meta użajta, sibta. Per eżempju, il-fat li tal-linja bxej issa, mux għal-flus, imma tista' tgħin taħseb? Mela, tiċċajt, taf kemm kien hemm iktar nies li użawt. Fil-fatt issa hemm problema differenti. Qed isibu n-nies fuq l-app u m'hemmx biżejjed. Mela, li hija xi ħaġa pożittiva. Mela, m'għandix, jien kont naħseb li billi tkun bxej. Fil-verità ma kellix raġun. In-nies żiedu kont naħseb ukoll. Żiedu b'mod, ġifieri kienet deċiżjoni tajba ħafna illi saret. Permetti li nagħmel, skużani Ġorġ. Right, kompli. Permetti li nagħmel parentesi żgħira biex inkunu qegħdin inħaltu d-diskussjoni imma naqra luftit qalbu ukoll. Jiena kienu sija u nofsa filgħodu għatħan ikteb messaċ il-Peppi. Naħseb tiftakar. Mela, ma xorfjena niftakar. U wasallek għaxin messaċ fil-ħemda tal-lejl. Għaw mux ta' prezzaħ iktar, ħatifmu iktar naħseb jena. Jena il-lejl iġelek taħseb u koll. Il-lejl meta kulħadd forsi kurriqet, inti jek ma tistax torqot jew għadek imqajjem, qed itik ċertu ħsieb. U jena ktibtlu messaċ minħabba li tlift l-ommok inti, dis-sena. Kont tibtlek messaġġ iftakar kont nagħmlu l-programm dak iż-żmien anzi. Yes. Jien rċevejt minn għandek l-istess bil-lej kont irċevejtu. U stajt nifhem x'kont qed tħoss. Għax naf li inti mommok kont viċin. Kif affettwatek il-mewt ta' ommok? Ara, min jgħid li iż-żmien itaffi mhuwiex vera, anzi żmien iżid loġiħ minn sens li għax taqbel miegħi. Iżid loġiħ għax inti id-dum ma tara l-persuna. Tidratejx bil-ferita. Fix-xogħol tiegħek ngħidulhom, mhux veru, żmien ma f'da sens b'dil-biċċa xogħol ma jtaffix. Anzi aktar kont tidratejx bil-ferita. Però tqajt ma xi ħadd mhux xi filosfu da. Għalli ġorra miegħek u tispiċċa u dik vera, ġifieri. Jekk inti ġor miegħek in-nies li tlift u tajt kieku jien dil-biċċa kif kont nagħmilha, kieku di jien kelli ommi illi mingħajr ma kienet taf kienet soċjalista. Jiġifieri, pereżempju kienet tajt, pereżempju jien u ħija ngħidu ma da se jelbis l-qaltiet u nirrabja sewa jew ħija l-istess, ħodd l-qmis. Kienet tajt hawn ġew il-ħwejjeġ mhuma ta' ħadd huma ta' min għandu bżonn. Klim minn tof da. Min m'għandux jgħix ma' min għandu. U klim Karl Marx from each according to his ability, according to his needs. Ġifieri hommi qabel ma jistudjajt il-Karl Marx kienet diġà qed tgħidili kellha sens ta' ġustizzja, pereżempju għamlet il-custard u dana, u daf kif, biċċa kbira għal dak u jiena l-ħija u ħija jgħid le, inti għamiltlu iktar. X'kienet tagħmel? Tajt xi ħadd minnkom se jaqsam fil-plattini u liħor jażel. Soċjaliżmu ta' Kristu da, ġifieri. Allura jien qgħod attent kif naqsam għax liħor se jażel, jekk nagħmel waħda kbira u l-ħora żgħira. Kemm tajba di. Mela. U darba oħra, pereżempju konna qegħdin l-isptar kont għad nizar, kont għad l-isptar, u konna qegħdin fil-kju, u dik da żmien, ma nafx hekk għaddi xekkellum, imma dak iż-żmien kienet jistiġibuk fis-7 ta' filgħodu jkun hemm is-section 11 b'numru. U kif se nidħlu aħna jidħol il-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien. Mara se jdaħħalha jaqbes ommi qamet, għaltu sorry taqgħu aħna jmissna. U dares naħseb mhux qed taraf niżinjura. Għaltu ta' żgur li qed narfek. Għaltu inti l-kaġun tal-li mis-7 ta' filgħodu hawnhekk. U minn fuq issa ġej taqbiż nirkju, tutlaq il-barra. U daħħalna aħna, U dik nara l-mitni illi minx ministru, inx arċisqof. Kulħadd indaqs, mhux l-istess maħniex, imma ndaqs. U le ma taqbiżniex, x'qed taħseb li inti minn fuq. Jien anke meta nara. Kella karatu sod. Hija, anke jien llum il-ġurnata meta nara. Minn fejn kienet il-mami? Mill-Belt.
Misra da sartu isra. Għandax taqsam. Santurzola, għandax taqsam ħafna. Mil-belt. Għandax taqsam ħafna. Jinaħseb. Aħna normalment ngħidu mill-belt ngħidlek għal-grazzja talla. Il-karattru ġifieri. Il-karattru tal-beltin, mo speċjali l-età tal-mama tiegħek, tajdi xandu xaqsam iva, ma eħxu u raw it-tibdiliet fil-belt, anke meta kienu zaruma, f'belt differenti diskanta, meta tgħix f'belt mill-li tgħix f'raħal u kol. Ma jbiddillekx il-karattru ta' tjubija ta' ġifieri. Ma forsi titliktar soda. Isma, nistina ġammur ftit lura, meta bdejna nitkellmu fejn Nselmu l-memorja tagħha. X'kien jisimha l-monita? Mary. X'jisimha propjament? Mary. X'jisimha? Mary. Jekk nista' jisimha Mary, ma mhux kien jisimha. Ekku, mbagħad ħanħalli fidek, George, x'naħat lek over. Biex inti ħparir. Mela. Biex inti ħparir. Mela. Għax jiena ġarrabta qablek. Jiena kont ma rridx naċċetta. Niftakrek, Għadni sissa ma naċċettax li jommi telqet, ġifieri. U dak huwa diskursata twila darbak ma Tiftakar? Użul li niftakar. Dawn l-aħħar żmien kelli bżonn xi ħaġa kont dari mal-ħajt. Mhux darba u tnejn. Meta mara tħija, ġew ħafna affarijiet li dort leha u batit li risposti. George kien wieħed minnhom li kien jgħidli ftħilha l-bib. Meta taċċetta. Żomma miegħek. Aċċetta l-fatt u żomma miegħek. Taċċetta qatt. Il-fatt li issa qed nikkomunika magħha. U titlifx iżmel li tlift jien, ikkomunika magħha minn issa. Iġġorra miegħek kif qalli dak il-ħaġa. U tikkomunika. Lew kellima xbija tagħha kellima. Mela. Tkun aċċettajt li m'għedix ħdejk u m'iniex miegħek imma fl-istess. Pereżempju nhar il-ħadd intsajna l-aħwa x'issa jaqditna ħafna. Ekku. Tiskant. Intqajna. U għattilhom illum nixorbu biss kini nafletna bil-reklam. Ommi kienet iffissata fuq il-kini. Xarba Maltija. U għamilt poster kini is the mother of all soft drinks. Yes. U mbagħad ktibt Merry Christmas, imma Merry Christmas ktibt Mary, M-A-R-Y, Christmas. Jalla żommu għadi. Ekku, Għax kulħadd jirnexxielu. qed inżommuha fil-fatt. Għax il-preżenza tagħha Taqqadna imma il-vojt tagħha ukoll iġielek ma tiltaqax. Jiena ngħidlek il-vojt tagħha tista' timlih b'xurxin. Diki. Ukoll. Illi jew sa ma tintaqax kif qed tajt. Mela, ejja ħanerġgħu mmorru fuq l-immigranti, etc. Mela, Alfred semmija li forsi l-Maltin jibżaw li ħajġu maħkumin, jinnaf, jista' jkun li minnhom xi darba jkunu fil-Parlament. X'taħseb fuqha. Mbagħad li staqsik ukoll titkellem ħafna fuq il-faċilità korrettiva ta' Kordin, ma jinkwetakx il-fatt li jista' jkun li dawn l-immigranti li qegħdin ngħinu maġġoranza minnhom qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għaliex għamlu rejat jew ieħor. Jien tinkwetani l-fatt li forsi meta jaslu Malta mhumiex ikunu mal-min jinnaf it-tradizzjoni tal-Maltin, jinnaf li inti għaddej fit-triq u għabdek toilet u tagħmlu mhix xi ħaġa normali, ma ċertu pajjiżi u li aħna ġilli żorna hija xi ħaġa normali. Taf kif jiġifieri jista' jkun li dawn mhumiex qed jitgħallmu biżżejjed meta jaslu Malta. Mela fuq li jkun hemm il-Parlament u jieħdu over din ovvja qatt mhux se tiġri, tant illi meta ħarġu kandidati Arab bħal-Partit Laburista nżillik tal-li ħarġu, daw, mux tal-li ma telawx, tal-li marru brodu. Ġaqas l-Arab stess ma votawlhom, din idea li għanna, li jihdu over u hekk idea li noqogħdu nsemmuha biex ikollna skuża għalfejn ma nġibuhomx. Il-Malta folab, imma mhux folab l-immigranti, u l-vili illi jekk xi ħadd minn dak ikun hemm dajsa. Se nibatu għalura f'xaqqa waħda ġaħat juri li għandu €1,000,000. F'daqqa waħda jinżlu għalih jitellgħu u jtuħu l-passaport. Biħħulu ġifieri. Allora mbagħad ma nibqgħux folab hemmhekk. U allura tinduna li l-flus qed imexxu dak kollu. Dawk tal-ekonomija l-mitterf jiġu biex nagħmlu l-flus. Dawk tad-dajja jekk m'għandhomx flus. Ejwa, ma aħna parti mid-dinja. Għax insaqsejni fuq Malta, nitkellem fuq Malta. U l-Ewropa missa tistħi illi tħalli dak jgħidu burden sharing volontarju. Dik suppost li niddeċiedu ngħidu dak il-pajis jieħu persentaġġ tagħhom. U nkunu vera kif għamilna tal-Ukrajina. Tal-Ukrajina taf kemm ħarbu nies. Kenna xi problema għax il-pajjiżi l-oħra aċċettawhom.
dik li rridu nagħmlu, però sissa l-Ministri u insistenza ta' Malta u anke tal-Italja għadhom ma ċċettawix. Mela dik l-ewwel. Issa l-immigranti li. Issa l-integrazzjoni, di vera importanti. Għax inti qed li biex jitalmu li tradizzjoni tagħna, dik mhux integrazzjoni hija biex huma jitalmu tradizzjoni tagħna u aħna nitalmu tagħhom. Jiġifieri jekk naraw wieħed isalli, ma ngħidx x'inhu jagħmel fit-triq isalli tefa'. Għax dak hekk jagħmel għandu dik it-tradizzjoni u nitalmu u għalhekk anke li ngħixu flimkien u li mmorru l-iskola flimkien it-tfal dik ħaġa vera sabiħa u vera tajba. Għax li nitħaltu hija importanti. L-ewwel tas-saħħa tagħna. Ekku. Anke meta niżewġu, anke meta niżewġu. Ġifieri Per eżempju, il-fatt li lawċin jiżżewġu lawċin, dik mhux tajba xejn. Tajba ġifieri biex ma naħħux allar. Hemmhekk jista' jkun awċija tiżżewweġ xi ħadd minn Londra ħjar pereżempju. Hux jgħidu. Iva, le is-saħħa ġifieri tiġi mit-taħlit. U hija naturali. Għax hemm ħafna awċin il-lawċin, ta' mhux nallarma. Le, mhux hekk. Ma l-irrid ngħid, pereżempju flok għawdex imorru fil-familja. Per eżempju, huwa ferm issuġġerit li inti ma tiżżewweġ il-kuġina tiegħek. Mhux ovvja, eżatt. Per eżempju. Sekonda kuġina wkoll. Mhux vera. Hekk tittajt. Ekku, eżatt. Jiġifieri dik it-tieni punt. Issa inti qed il-maġġoranza tal-ħabs. Fil-ħabs. Mhumiex Maltin. Mhumiex Maltin. Imma mhumiex immigranti, għax rridu noqogħdu attenti. Huma ħafna minnhom huma nies li ġab il-gvern biex kif qal Alfred jgħin l-ekonomija. Imma meta tara l-każi fejn jidħlu l-immigranti huma aktar każi serji. Mu vera xejn laqqas, jiġifieri iktar każi serji. Iktar każ serju minn dik ir-raġel li kienet suq karozzara waħda, sartat mhux Maltija. U għatilha hekk waħda fuqha. Dit domanda li se nagħmellek issa ma tistax tuġibha issa. Ħadd tuġibha fil-podcast li jmiss għassa jkollna t-tieni parti ma' Peppi Azzopardi il-ġimgħa id-dieħla, id-domanda tiegħi hija din. Wiċċek biss irid nara fil-kamera. Peppi Azzopardi jemmen fil-ġenna u fl-infern għax darba smajtek titkellem dwar l-eternità. Temmen fl-eternità il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi, George, grazzi l-sponsors tagħna kompetizzjoni. Mela, batuna fuq il-WhatsApp meta twilet Peppi 25 ta' Wissu 1959, il-numru tal-WhatsApp 98127676. Aħna żgur mustana ħarbu illi l-ġimgħa d-dieħla insaqsu lil Peppi Azzopardi dwar Hemm ħafna iktar, hemm ħafna. Dwar Xarabank, pereżempju, se nsaqsuh il-ġimgħa d-dieħla jekk imissjax Xarabank. Per eżempju, jekk ħadix bi kbira illi Xarabank waqaf, jekk jerġax il-qudiem jikkonsidra li jerġa' jibda programm bħal Xarabank. Ibqgħu magħna u l-ġimgħa d-dieħla seguna fuq il-podcast Tisliet. Dal-podcast ġim iġġub lilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.